Wara li l-Eżekuttiv Nazzjonali tal-Partit Laburista prova proposta mresqa mill-Amministrazzjoni biex jiskatta mekkaniżmu għall-bidla fl-istatut dwar il-kariga ta' Deputat Mexxej għall-Affarijiet tal-Partit Laburista, il-Ħamis fil-għaxija il-plenarja tal-Konferenza Ġenerali straordinarja ikkonfermat din il-bidla fl-istatut. Biqbilu unanimu ġie deċiż li din il-kariga timtela minn persuna li ma tkunx membru parlamentari. Min jokkupa din il-kariga mhux se jitħalla joħroġ għall-elezzjoni ġenerali sa sentejn wara li jkun spiċċa mill-istess kariga. Indirizza lid delegati l-Prim Ministru Mexxej tal-Partit Laburista Robert Abela. Beda mill-ewwel billi qal li dan huwa Gvern u partit b'saħħtu għaliex jibqa' dej bil-bidliet li mhux dejjem ikunu faċli imma kapaċi jieħu deċiżjonijiet. Il-kuraġġ li tbiddel biex iżżomm gvern, biex iżżomm partit aktar rilevanti. U kważi tgħid li ironiku li feluq il-100 sena mit-twaqqif tal-partit, mit-twelid tal-partit, flok qegħdin niċċelebraw qegħdin inkomplu nbidlu. Imma dak huwa l-kuraġġ. Bħalissa għaddejjin żmien li fih stajna qadna komdi u noqogħdu niċċelebraw il-ġrajiet sena b'sena li waslu għall-luq ta' din il-100 sena. Dak nagħmluh ukoll, għaliex kollox huwa importanti. Imma l-aktar priorità, l-ikbar priorità tal-lum hija dik li nkomplu niġġeddu. Li delegati preżenti qalilhom li bħalma kienu protagonisti fil-passat biex saru l-bidliet meħtieġa, hekk ukoll illum qed ikunu protagonisti wkoll. Qal li l-partit irid jibqa' l-katalista l-idea ġodda u għalhekk huwa partit miftuħ għan-nies. Partit ħaj. U dak li rridu naraw aħna mhux li l-gvern jitfi l-partit u l-partit jibqa' biss dak il-mekkaniżmu li wieħed imur għandu 6 xhur, 4 xhur qabel elezzjoni ġenerali. Le, mhux dak il-partit li nħares lejh jiena naħares lej partit illi jibqa' ħaj tul il-5 snin tal-leġislatura. U li fi żmien li l-partit ikun fil-gvern, il-partit jibqa' b'saħħtu rilevanti. Dak huma affarijiet sempliċi imma li juru l-viżjoni li għandna l-qudiem għal dan il-partit. F'dan il-kuntest semma li żgħażagħ qal li l-bażi tal-Partit Laburista huma żgħażagħ għaliex huma l-mexxejja tal-lum. Semma wkoll il-bżonn ta' parteċipazzjoni aktar wiesa tan-nisa f'kull livell. Qal li dawn l-aħħar 3 xhur kienu xhur ibsina d-dinja kollha u hemm pajjiżi li għadhom għaddejjin minn żminijiet diffiċli, imma f'pajjiżna konna mudell ta' kif jitmexxew l-affarijiet għax ma ħallejniex il-biża' tikkundizzjonana. Il-Prim Ministru qal li ħriġna minn dan il-mument aktar maqudin bħala pajjiż u bħala poplu, l-għaqda nazzjonali. Semma ċertifikat b'saħħtu li ngħata pajjiżna mill-Kummissjoni Venezja, anki jekk kien hemm min ma rridx li dan isir. Qal li deċiżjonijiet li bsin li kellhom jittieħdu issa ttieħdu u issa huwa l-mument li nħarsu l-qudiem ħalli nkabru l-ekonomija u nkattru l-impjiegi. Qal ukoll li dan huwa gvern iffukat fuq id-deċiżjonijiet. U li bl-istess mod li ħadna d-deċiżjonijiet li bsin, li ħadd id-deċiżjonijiet bsin. Bl-istess mod b'saħħtu se nkun qed niddefendi lil kull wieħed u waħda mill-grupp parlamentari, mill-kabinett, minn attakki illi ma jagħmlu ebda sens. Illi ma jagħmlu ebda sens. Fejn kien hemm bżonn ta' deċiżjonijiet ibsin ittieħdu fejn m'hemmx lok li jittieħdu deċiżjonijiet ibsin se nkun jien l-ewwel wieħed li niddefendi li t-tim tajjeb ta' nies li għandi madwari li flimkien tant qegħdin naħdmu biex nagħmlu ġid għal dan il-pajjiż. Il-Mexxej Laburista qal li dan huwa l-partit tal-ġid u appella biex nibqgħu iffukati ħalli l-ġid ikompli jitkattar kif sar fl-aħħar 7 snin. Dak huwa il-ħolma tiegħi, il-viżjoni tiegħi, il-ħolma tagħkom, il-viżjoni tagħkom mhux tiegħi u tagħkom tagħna li nkomplu nagħmlu l-ġid għal dan il-pajjiż, li nkomplu nkattru t-tajjeb, li nfittxu t-tajjeb fil-bniedem. Iva, f'kuntest ta' pajjiż li hemm valuri b'saħħithom fl-onestà, fl-integrità, governanza tajba dak li nemmnu fih, dak li jiddistingwina bħala partit, bħala gvern, bħala persuni li verament inħobbu lil-Għawdex, lil Malta u li verament nixtiequ futur aħjar għal pajjiżna li għada jkun aħjar millum. Nirringrazzjakom. In-nominazzjonijiet għal kariga ta' Deputat Mexxej għall-Affarijiet tal-Partit se jinfetħu jibdew jiġu milquha mill-ġimgħa 3 ta' Lulju sal-Ħadd 5 ta' Lulju. Il-votazzjoni se ssir nhar is-Sibt 25 ta' Lulju. L-att tal-voti jsir dakinhar stess wara l-għeluq tal-votazzjoni. Idħol fuq one.com.mt
U hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.